possibbli jekk jittala għajnejja u timmaġinaħ mill-għajnejn ta' tifella il-mama il-papa jamlu kollox tajjeb ibis tagħmel ħażin mill-għajnejn ta' tifla id-dinja ġenna u s-sema ikħal u l-ħaxix aħdar u meta ma jkunx dak il-kulur taħseb li id-dara ħażin. Mill-għajnejn ta' tifla il-ħin huwa logħba jilagħbuha biss il-kbar. Mill-għajnejn ta' tifla tara l-pupi qumu bil-lejl u jitkellmu bejniethom. Mill-għajnejn ta' tifla il-morru benna u l-ġamra ħamra u l-fjamma tisfen meta tersa lejha tara idejha x'ma tafx li għamlet ħażin. Mill-għajnejn ta' tifla ħolma tista' sseħħ bi ftit rab maġiku l-fantazija. Mill-għajnejn ta' tifla il-qamar għandu par xuftejn biex jitbissem lura. Mill-għajnejn ta' tifla id-dinja ġenna u s-sema ikħal u l-ħaxix aħdar u meta ma jkunx dak il-kulur taħseb li id-dara ħażin. Kemm hawn sabiħ dan il-sħab jitir marir qed nara l-ibħra u l-bidien għax dik it-tifla. Mill-għajnejn ta' tifla qiegħda tfittx għax din l-ħajja tagħha mhux qed tinstema'. Grazzi Corazon. Mill-għajnejn ta' tifla. Ma stajx tażel u x'vera, żgur li Corazon ma setax tażel kanzunetta isbaħ minn dija xi ħlew. Kantanta brava u x'vera. Corazon, ibqa' ħdejna hawnhekk għaliex aħna ħanużaw ftit sal-aħħar u ovvjament ħanħallu mbagħad lil-Irati fidejk biex mbagħad fl-aħħar iddaħħalha inti x'ver biex tiltaqa' mazzija tagħha. Irati, Aranza, cosa pensas che inti taf titkellem bl-Ispanjol, Corazon? Fi pari wkoll. Mela, alla fine cuando Irati tu incontrar tu hermana, cosa crea que Etna far? Le va a hacer muchísima ilusión y se va a emocionar muchísimo. Cuando mira la niña? Buah, súper feliz. Super ovvjament li ħatkun emozjonata ħafna meta ħatiltaqa' moħħta ovvjament u meta ħatiltaqa' ma' żgħira ħatkun żgur fis-seba' sema. Corazon, aħna dawn l-istejjer ikunu vera sbieħ. U dejjem inqala xi ħaġa biex tkunu tafu, pereżempju ntikom naqra ta' aneddotu żgħir, ma waslitx il-bagalja. U ilhom 3 ijiem mingħajr il-bagalja, ra kif nidbu ma ġew ta' fuqhom senduqhom, imma msiken ġifieri, però ħadu verament kellhom żmien sebaħ ħafna ġewwa Seabank Resort and Spa u hawnhekk irid nirringrazzja ħafna lill-diriġenti ta' Seabank għaliex ħadu ħsiebhom
bil-kbir u allura l-fatt li ma waslitx il-bagalja kompensajnilhom b'weekend verament u vera berbatin verament sbieħ ġewwa is-Sea Bank Resort. Mela, jiena ser nħallikom hawnhekk, ħansejħ naqra ovvjament lil Alex inti ġeħdejja, Corazon.